Sa 3 snin oħra Malta se tesporta lejn is-suq Ewropew bi kważi biljun euro fi prodotti mediċinali magħmula mill-kannabis. Dan sostnih il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt konferenza f'Londra dwar l-użu tal-kannabis għal skop mediċinali. F'indirizz li għamel il-Prim Ministru Malti spjega kif pajjiżna kien l-ewwel stat membru li leġisla qafas regolatorju holistiku biex ikun hemm produzzjoni tal-mediċina magħmula mill-kannabis. Mindu din il-liġi daħlet fis-seħħ ftit aktar minn sena ilu f'pajjiżna resqu 46 proġett propostu li minnhom 20 ġew approvati saħaq Dr. Muscat. Dawn il-proġetti approvati mistennija jinvestu madwar 100 miljun euro f'investiment kapitali u joħolqu 700 impjieg full-time saħaq il-Prim Ministru fil-konferenza Cannabis Ewropa. Minkejja li approvajna 20 proġett, ma ċettajniex 17 il-proġett proposti ieħor, irrimarka l-Prim Ministru, b'xieda ta' kemm Malta għandha qafas li jieħu bis-serjetà l-proċessi ta' verifika ta' kull proġett. Huwa qal li pajjiżna huwa art fertila l-innovazzjoni u spjega kif l-industrija tal-farmaceutika f'pajjiżna hija waħda b'saħħitha fejn illum il-ġurnata timpjega 3,000 ħaddiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.